Iż-żjara ta' ftit jiem f'Dubaj li allegatament għalija Muscat nefa' aktar minn 11,000 euro ħamret wiċċ numru ta' deputati laburisti li faċċjati b'mistoqsijiet barra mill-Parlament stħaw jitkellmu fuq is-suġġett tant li jew dawru d-diskors jew ma kellmuniex jew talbuna nsaqsu lill-Prim Ministru. F'Malta eluf fuq eluf ta' persuni li huma jew fil-faqar jew nkella f'riskju ta' faqar u fl-aħħar ħin ġiet żvela tal-aħbar li allegatament il-Prim Ministru Joseph Muscat nefa' 11,000 euro f'holiday illi mar f'Dubaj. Aħna ġejna hawnhekk barra l-Parlament biex nistaqsu lid-deputati tal-Gvern, il-Ministri Laburisti biex naraw kif huma jonfqux ukoll 11,000 euro f'holiday x'imkien fid-dinja. Ħa naraw x'qalulna. Għalat li l-Prim Ministru nefa' 11,000 euro f'safra. Sakemm naslu, inti taf Fordja safra ta' 11,000 euro? Għandi l-pekjus li rrid inwieġi. Ma tista' tgħidli jekk ta' Fordja ħiex jew le safra ta' 11,000 euro? Saqsek mistoqsija, Ministru. Qabel tidħol Ministru. Ħansaqsek Ministru. Għala xtaqt għandi. Taħseb li diċenti meta ħafna nies tibatu il-faqar. Kieku inti x'tagħmel ton fuqhom minn onorevoli? Ħallejna ħej, ħalli. Saqselilu. Holiday, 11,000 euro. Holiday. Tagħmilha? Ministru għandu raġunijiet tiegħu, għal daqstant nitolbok issaqsi lilu, hemm pożizzjoni wkoll ta' Prim Ministru wieħed jiżomm, u għal daqstant nitlob li issaqsi l-uffiċċju tiegħu. Inti taf Fordja kieku safra ta' 11,000 euro? Min min ġiżvela? Minn Defni Caruana Galizja. Żgur li ma tiżvela x'affarijiet ta' vera dik. Inti bis-serjetà daw il-mistoqsijiet li tistaqsi. Taf għalfejn ħafna nies tibatu llum. Problemi fuq xiex tistaqsuna, sa maħjar tistaqsu naqra. Mhux jien nażel l-mistoqsija onorevoli. M'għandi l-ebda informazzjoni. Mhux kwistjoni ta' informazzjoni, kieku inti tagħmilix fuq il-11,000 euro? M'għandi l-ebda informazzjoni. Oħrajn kienu aktar ċari u qalulna li qatt huma lesti li jonfqu 11,000 euro f'safra. Kieku inti taf Fordja safra ta' 11,000 euro? Ma naħsibx le. Għax il-Prim Ministru mill-lider nafaq 11,000 euro f'safra. Imma kien hemm oħrajn li qalulna li jekk ikollhom ħafna flus ikunu lesti li jonfqu 11,000 euro f'safra. Onorevoli mistoqsija qasira, kieku għalli se jkun ikollok tmur safra fejn tonfoq 11,000 euro, kieku tagħmilha? Meta Nagħmilha. Tagħmilha kieku? Ejwa. X'taħseb mill-fatt li hemm ħafna nies tibatu hemm barra mbagħad Prim Ministru jonfoq 11,000 euro f'safra. Kieku għandi dawk il-flus? Għax il-Prim Ministru mill-lider għandu dawk il-flus, ma taħsibx li bettejs meta hemm ħafna nies qed ibatu? Net News ma rnexxilux jieħu kummenti tal-Ministru Konrad Mezzi li nqabad li fetaħ kumpanija sigrita fil-Panama biex fiha jitfa' miljun fis-sena mill-commissions. Dak il-ħin Konrad Mezzi kien qed jindirizza attività gvern li jisma' u spiċċa b'numru ta' żgħażagħ warajh buċuħ ta' ħnieżer b'attakk dirett fuq id-dil tal-bejgħ tal-art tal-ITS. Mario Frendo għal Net News mill-Belt Valletta.